Eccellenzi reverendissimi, reverendi saċerdoti u reliġjużi, sinjuri il-jum it-tajjeb. Fissem l-eccellenza tiegħu Monsignor Archbishop Charles J. Scicluna nagħtikom merħba għal din il-kommemorazzjoni ta' Monsignor Archbishop Emeritu Giuseppe Merġieqa li qed issir propju feluq l-ewwel sena mill-mewt tiegħu illum il-21 ta' Marzu. Imwieled fl-1928 f'Għawdex, Monsignor Giuseppe Merġieqa ġie konsagrat isqof fid-29 ta' Settembru tal-1974 u sar Arċisqof ta' Malta fit-12 ta' Diċembru tal-1976. It-tmum tal-Arċidjoċeżi dan fideh 30 sena. 9 snin wara għamel il-vjaġġ tiegħu lejn id-dar tal-missier. Illum iltqajna f'din il-kurja, il-post li minnu għal tant snin huwa mexxa il-Knisja fartna biex niftakru fih u nfakruh b'għoża imħabba u sens ta' rat il-ħajr. Għall-okkażjoni llum għandna magħna kor ta' tfal mill-Iskola ta' St. Francis ta' Bormla, immexxi mill-għalliema tal-mużika s-Sinjura Doris Saliba Galja, dan bil-kooperazzjoni ġentili ta' Sister Claudia Zammit, il-kap tal-iskola. L-għażla ta' dan il-kor għandha wkoll sfond partikolari. L-ewwel nett din kienet l-ewwel skola li attenda Giuseppe Merġieqa fil-fatt kienet l-iskola taż-żgħar tas-Sorjiet Franġiskani fil-Belt Victoria Għawdex u t-tieni nafu li Monsignor Giuseppe Merġieqa kien fundamentalist li l-iskejjel tal-Knisja ħarġu sħaħ u ħielsa kollha kemm huma fil-kriżi kbira ta' snin 80 fir-relazzjonijiet bejn l-Istat u l-Knisja f'Malta. Il-kommemorazzjoni tal-lum se tinkludi wkoll filmati diversi dwar Monsignor Giuseppe Merġieqa ġentilment provduti kollha mill-Public Broadcasting Service bil-kooperazzjoni taċ-Chairman Dr. Tonio Portuguese. Se niftħu mill-ewwel il-programm bil-filmat tal-ewwel xandira televiżiva ta' Monsignor Giuseppe Merġieqa wara l-konsagrazzjoni episkopali tiegħu fid-29 ta' Settembru tal-1974. Minnu fih wara jsegwu filmati qosra dwar il-possess ta' Monsignor Merġieqa bħala Arċisqof ta' Malta fit-12 ta' Diċembru tal-1976 fil-katedral, loti tal-Paljum fil-Konkatedral, Monsignor Merġieqa jindirizza lil kappillani fil-Palazz tal-Arċisqof il-Belt u Monsignor Merġieqa waqt ġimgħa ta' studju li organizza bl-għajnuna ta' ex-kollegi tiegħu fir-Rota Romana għall-imħalfin u l-membri tat-Tribunal tal-Knisja f'Dar l-Emigrant f'Mejju tal-1977. Narawhom waqt li l-kor ikanta l-innu Kun tagħhom ir-raj ta' Father Carm da Battista. Għandi pjaċir kbir il-lejla uwassilkom il-messaġġ jiqdisija tiegħu il-Papa oġbu jinkarikani biex uwassilkom fl-aħħar udjenza li qtelli. Jinkarikani biex inwassal il-barka tiegħu lill-Eċċellenza tiegħu Reverendissima Monsignor Michele Gonzi, Arċisqof ta' Malta, lill-awtoritajiet lokali u l-poplu ta' Malta kollu. Mal-messaġġ tal-Papa nixtieq ukoll nesprimi s-sentimenti tiegħi ta' ringrazzjament għal-wirja li jogħġbu jagħmilli l-poplu dell-okkażjoni tal-ordinazzjoni tiegħi episkopali.
Fil-qofol tal-impenn pastorali tal-Arċiveskovat ta' Monsignor Giuseppe Merċiqa hemm is-Sinodu Djoċeżan li nieda fl-1999 meta ċċelebra l-25 anniversarju tal-ordinazzjoni tiegħu bħala isqof. U fil-qofol tal-organizzazzjoni u realizzazzjoni ta' dak is-Sinodu li dam miexi 4 snin kien hemm Monsignor Joseph Gallia Kurmi, illum il-Vikarju Ġenerali preżenti. Illum Monsignor Gallia Kurmi se jaqsam magħna riflessjonijiet tiegħu dwar Monsignor Merċiqa mibnija li żjed fuq l-esperjenza diretta u mill-qrib li huwa kellu miegħu b'mod speċjali bħala koordinatur ta' dan is-Sinodu. Monsignor Gallia Kurmi. Mhux f'kollox l-Arċisqof Giuseppe Merċiqa kien jiġbaħ il-Papa Franġisku. Imma hemm fejn kien jixbħu u xtaqt insemmi jien żewġ aspetti. L-ewwel aspettu dak li joħroġ mill-ewwel intervista illi saret il-Papa Franġisku minn Antonio Spadaro ftit xhur wara li sar Papa f'Awwissu tal-2013 meta staqsih min hu Jorge Mario Bergoglio. U l-Papa wieġeb jiena midneb. Dik hi l-iktar definizzjoni preċiża. Jiena midneb lil mulejħen għalih. U l-Arċisqof Merċiqa l-istess kien jgħid jiena midneb u kien jirrepetija ta' spiss u b'konvinzjoni. Tant li ġieli kien hemm min qallu toqgħodx kull darba tgħidha f'ħafna omiliji li inti midneb. It-tieni aspett u l-mod kif Papa Franġisku ifisserhu ta' spiss b'xi ġbija. Pereżempju dan l-aħħar meta tkellem fuq il-gossiping ukoll fil-kurja tiegħu mhux ta' Malta, qal li il-gossiping hu bħal bomba li titfaħħa u taħrab u tħalli warajk erda. U l-Arċisqof Merċiqa kien ta' spiss juża ġbijat differenti biex ifisserruhu. Pereżempju, meta darba minn qed jirreferi għal Papa Benedittu u li jaf sew in-nies tiegħu hemmhekk fil-Kurja Rumana kien qal il-Papa jaf sewwa it-tiġiġ li għandu fil-gallinar. Jew fuq l-importanza ta' Alla fil-ħajja, il-bniedem li jgħix mingħajr Alla jkun bħal borma vojta fuq in-nar. X'jiġrila tinħaraq. Kien juża ġbijat ġieli biex ifisser aħjar x'qed jgħid u ġieli biex ħallik taħseb x'rid jgħid. Hemm żgur punti oħra ta' xebħ, imma aktar milli għax hemm xebħ. Jien naħseb li kieku l-Arċisqof Merċiqa kellu jagħtina messaġġ illum f'din l-okkażjoni kien jgħidilna bħalma kien fl-issil tiegħu ħafna kunu qalb waħda mal-Papa. Mhux minħabba xi xebħ imma għax dak hu l-Papa. Kien jgħid bl-istess stil mhux Papa Franġisku hemm kunu qalb waħda miegħu. Dan bħal meta ikollok katina ħolqa moħra. Il-veri kattoliċi huma dawk li għandhom din ir-rabta sħiħa mal-Papa. Illum insellmu lill-Arċisqof Merċiqa ir-raj li ħabb lill-Knisja f'Malta u taħajtu għaliha. Il-bniedem ta' talb, ta' għaqal, ta' għerf, ta' kuraġġ, ta' umiltà, ta' qalb li taħfer ukoll meta kien isofri fi-skiet. Ir-raj li kellu mħabba kbira lejn in-nies, lejn il-familja, lejn is-saċerdoti, lejn il-morda, u li ħadem bisħiħ biex inkunu l-koll aħwa fi Kristu. Ktieb ta' Charles Buttigieg raj għal kull staġun u ċelebrazzjoni għażiża ta' dan il-bniedem speċjali, u għalhekk grazzi u proset tas-Sew Charles ta' dil-biċċa xogħol tas-sew sabiħa. Irrid nifoka fuq l-aspett pastorali fil-Ministeru tal-Arċisqof Merċiqa u b'mod partikolari fuq l-esperjenza speċjali tas-Sinodu Djoċeżan. U
nifoka fuq is-sinodu kemm ma xi ġrajja unika fl-Episkopat tal-Arċisqof Merċieqa. Imma wkoll għax kif qal Papa Franġisku il-mixja ta' sinodalità sewwa sew il-mixja li Alla jistenna mill-Knisja fit-tielet millenju. Għalkemm is-sinodu jissemma f'mimu mibgħuta lil Arċisqof Merċieqa mill-Kolleġġ tal-Kappillani fis-7 ta' Jannar 1977, jiġifieri ftit ġimgħat wara li beda is-servizz tiegħu bħala Arċisqof, u wkoll ftit wara wkoll li kien beda is-Sinodu Djoċeżan f'Għawdex, fid-Djoċesi ta' Għawdex. Is-Sinodu f'Malta seħħ mhux fl-ewwel snin imma lejn l-aħħar snin tal-Arċisqof Merċieqa bħala Arċisqof ta' Malta. U għalhekk jista' jitqies il-wirt pastorali tiegħu. U nixtieq li nfisser f'4 punti dak li rajt fl-Arċisqof Merċieqa tul din l-esperjenza illi naħseb anki għalih bidlet ftit l-iskemi tas-soltu. L-ewwel nett jiena kienet tolqotni ħafna il-fiduċja tiegħu f'Alla. Meta l-Arċisqof Merċieqa ddeċida li sejjaħ Sinodu Djoċeżan, għamel dan fiduċja kbira f'Alla. U stess ma kellux esperjenza ta' Sinodu ta' wara l-Konċilju Vatikan II, ħadd fid-Djoċesi ta' Malta ma kellu memorja ta' Sinodu fid-Djoċesi għax is-Sinodu ta' qabel kien sar fl-1703 u kellu kull raġun għaliex Sinodu ma jsirx u kollax l-Arċisqof Merċieqa ma kienx tip li jidħol għal affarijiet ġodda mingħajr ma jqis mid-darba u jaqta' darba. U kien ġa qorob anki l-75 sena, diversi kienu tal-parir li aħjar iħalli ħalta warajh. U li l-Arċisqof kien hemm min inkoraġġih, kien hemm min skoraġġih, ma jiena naħseb illi id-deċiżjoni tiegħu kienet mibnija fuq il-fiduċja f'Alla, emmen li l-Ispirtu ta' Alla u ħaj fil-Knisja u qed imexxiha. U din il-fiduċja f'Alla tat il-frott. It-tieni ħaġa li kont innota ħafna fl-esperjenza tas-Sinodu ir-rispett kbir tiegħu lejn is-sem tal-lajċi. Is-Sinodu Djoċeżan kien ċelebrazzjoni tal-poplu kollu ta' Alla mixja flimkien bħalma tfisser il-kelma Sinodu. Imma saret enfasi partikolari fuq is-sem tal-lajċi li kienu attivi ħafna. U l-Arċisqof Merċieqa kien isemmi dan ta' spiss u approva anki l-mexxija tal-working groups li ħadmu fuq id-dokumenti tas-Sinodu li kienu kollha lajċi u din kienet xi ħaġa tassew ġdida. U niftakar il-kummenti tiegħu ta' apprezzament tal-parteċipazzjoni ħajja ta' tant lajċi f'din l-esperjenza. It-telet ħaġa kienet tolqotni ħafna l-ispazju li joħoloq għad-dialogu. L-Arċisqof kien dejjem preżenti għall-Assembleja tas-Sinodu, jisma', jistaqsi, jinkoraġġixxi. Ħoloq spazju għal ambjent ta' dialogu sinċir, ġieli wkoll ta' kritika li kien jisma' b'attenzjoni u ambjent li ta' frott kbir. Kien jgħid li qed jew gost jitgħallem mill-varjetà ta' interventi. Fi kliemu aħna bħalla safar. Daskemawna safar u ħadd ma jkanta wieħed bħal ieħor, kulanja sabiħa. U reba' ħaġa li reba' punt ir-responsabilità li refa' taraj tal-Knisja lokali. Fl-eluq tas-Sinodu ġew ippreżentati lilu d-dokumenti frott ta' riflessjoni u tal-ħidma ta' tant nies biex l-Arċisqof jeżaminhom u fl-aħħar mill-aħħar jiffirmhom jippromulghom bħala dokumenti ta' policy pastorali għall-Knisja f'Malta. U bekk refa' ir-responsabilità taraj tal-Knisja lokali. Ħadan ix-xogħol b'serjetà kbira, dan mhux tgħodu d-dokumenti jiffirmhom imma qarbilhom breqqa kelma b'kelma
fil-fatt tagħmel xi bidliet żgħar imma fi kliem biss biex jinftehmu aħjar, ma fl-aħħar ippreżenthom li Knisja f'Malta bħala dokumenti pastorali li jagħtu viżjoni u direzzjoni. U għalhekk l-Arċisqof Merċieqa tali Knisja f'Malta din l-esperjenza tas-sinodu li hu ddiskriva bħala nixxija ta' ħajja ġdida. U d-dokumenti tas-sinodu li huma l-frott ta' din l-esperjenza. Wara s-sinodu xi affarijiet twettqu oħrajn le, bħal Konċilju Vatikan II ukoll, xi affarijiet twettqu oħrajn le, imma ħalla mudell ta' Knisja li llum snin wara nistgħu napprezzaw aktar. Il-Knisja li tħobb, li tilqa, li takkumpanja, li tiddialoga, li taqdi, li tinkludi, li toħroġ li periferiji, li tibqa' fidila l-kelma talla u fid-dawl tagħha tfittex li taqra s-sinjali ta' żminijiet li twassal il-ferħ tal-Evanġelju. Dan kollu insibuh fid-dokumenti tas-Sinodu. Il-Knisja li tiltaqa' man-nies fil-ferħ u t-tamet tagħhom, fl-uġieħ u t-batijiet tagħhom. Il-Knisja li ma tanarax fi anfisha ma toħroġ il-barra. L-Arċisqof Merċieqa permezz tas-Sinodu ħeġġeġ il-Knisja f'Malta għal dan u nikkwota lilu ma naqtawx qalbna dan bħas-sajjieda meta jaraw il-baħar imqalleb, joħorġu xorta ma jibżawx u jaqbdu l-ħut. Din hi il-viżjoni u d-direzzjoni li ta' Sinodu Djoċeżan u jibqa' ta' ispirazzjoni wkoll għal bil-bidliet kbar li għaddejjin minnhom fis-soċjetà Maltija. Illum bis-saħħa ta' Papa Franġisku nistgħu napprezzaw ħafna aktar din il-viżjoni u d-direzzjoni li ta' is-Sinodu f'Malta. Għalhekk bir-raġun nistgħu ngħidu li s-Sinodu Djoċeżan u dan il-wirt uniku, wirt prezzjuż li ħalla l-Arċisqof Merċieqa li minnu gawdejna il-koll u li minnu aħna nibqgħu ngawdu l-koll. Ta' dan il-wirt u ta' dak kollu li kien ifisser f'ħajjitna u li tagħna b'tant ġenerożità mħabba ngħidulu grazzi, grazzi Arċisqof Giuseppe Merċieqa. Grazzi, Monsignor Gallia Kurmi. Waħda mill-ġrajiet kbar li nafu li seħħew fi żmien l-Arċiveskovat ta' Monsignor Merċieqa kienet bla dubju żjara pastorali storika li l-Papa Giovanni Paolo II għamel f'Malta f'Mejju tal-1990, segwita mbagħad minn żjara oħra li saret fl-2001 meta ġew beatifikati 3 Papa Maltin il-Qaddiż Dun George Preka, Nazju Falzon u Marija Deodata Pisani. Se naraw filmat dwar l-ewwel żjara tal-Papa Giovanni Paolo II waqt li l-kor kanta l-innu tal-Papa tal-mibki Monsignor George de Guara u Monsignor Juan Gallia. Fejn
Fl-2014 il-Klabb Kodba Maltin ippubblika l-memorji tal-Arċisqof Giuseppe Merċieqa. Il-memorji nkitbu minn Charles Buttigieg u bħala parti minn din il-kommemorazzjoni ġie programmat li jitnieda ktieb ieħor ta' Charles Buttigieg dwar l-Arċisqof Merċieqa, din id-darba kif jiftakruhu bħala ex-editur tal-ġurnal Il-Ħajja, ex-PRO tal-Kurja u wkoll persuna li baqa' qrib ħafna ta' Monsinjur Merċieqa sal-mewt tiegħu. L-intervent fil-fatt issa ta' Sur Charles Buttigieg se jkun akkumpanjat ukoll minn PowerPoint Sur Buttigieg. Fl-1959, wara li jirritorna mill-istudji tiegħu f'Ruma, l-Arċisqof Merċieqa ġie maħtur rettur tas-Seminarju ta' Għawdex. F'nofs is-snin 60, is-Santa Sede kienet qed taħseb biex tara min se jkunu s-suċċessur tal-Arċisqof Miguel Gonzi f'Malta u s-suċċessur tal-Isqof Giuseppe Paċ f'Għawdex. Dak iż-żmien żar Għawdex viżitatur apostoliku li tefa' għajnejh fuq żewġ saċerdoti għawċin dwar Għawdex li kienu Dun Giuseppe Merċieqa u Dun Nicol Kawki. Għall-Isqof Paċ it-tnejn kienu tajbin. Fil-15 ta' Frar 1967, is-Santa Sede ħabbret in-nomina tal-Arċisqof Emanuel Ġerada bħala Isqof Awżiljarju tal-Arċisqof Gonzi u sena wara sar Isqof Koadjutur. 9 tiem biss wara, fl-24 ta' Frar, is-Santa Sede ħabbret lil Monsinjur Nicol Kawki bħala amministratur apostoliku ta' Għawdex, kariga li dan fiha sakemm jiet l-Isqof Paċ fl-1972 u sar Isqof ta' Għawdex. Dwar Dun Giuseppe Merċieqa dak iż-żmien ma kien issemma xejn. Għaliex l-Isqof Kawki mhux Dun Giuseppe Merċieqa? Ovvjament ir-raġunijiet tafu mis-Santa Sede. Però jiena nosserva żewġ affarijiet illi dak iż-żmien, propju dak iż-żmien, Dun Giuseppe Merċieqa kien ħireġ minn sitwazzjoni ta' problemi ta' saħħa li kien diffiċli għat-tobba li jidentifikaw x'kienu l-kawża u allura ma kinux kontrollati mill-ewwel. Fl-istess ħin, fidejh Dun Giuseppe Merċieqa kellu il-diploma ta' avukat tar-Rota Romana. Allura tippreżenta ruħha l-ipotezi li probabbilment li kienu qegħdin jaħsbu li malli jfieq isejħulu biex ikun fir-Rota Romana. Kif fil-fatt ġara fl-1969. Hawnhekk qegħdin naraw it-tessera tal-Arċisqof ta' dak iż-żmien Monsinjur Giuseppe Merċieqa bħala imħallef tat-Tribunal. U hawnhekk qiegħed mal-Papa Pawlu VI u ħdejhem Mario Francesco Pompedda kienu ħbieb ħafna li wara li Monsinjur Merċieqa ġie Malta huwa kien sar l-ewwel dekan tal-Rota Romana ma mbagħad anke tas-senjatura u wara anke kardinal. Fl-1973 is-Santa Sede sejħet lil Monsinjur Ġerada lura fid-Diplomazija Vatikana u allura il-post ta' suċċessur tal-Arċisqof Gonzi f'Malta reġa' infetaħ beraħ. Niftakar jien kont l-editur tal-Ħajja li kienu jissemmew diversi ismijiet, ħadd ma kien semma lil Dun Giuseppe Merċieqa. Imma f'Ruma kienu jafuh. Kienu jafuh bħala student, kienu jafuh mir-rapport tal-Viżitatur Apostoliku kien żar Għawdex u kienu jafuh bħala imħallef. U l-ħatra tiegħu waqqas kien jissopponjaw stess, inkluż għaliex ma kellux esperjenza tad-djoċesi f'Malta. Għal-poplu kienet sorpriża għalih u kienet sorpriża kbira wkoll għall-kleru ta' Malta. Ħadd ma kien bassar lilu.
Hawnhekk qegħdin narawh mal-Arċisqof Gonzi fl-1976. U mbagħad ġi insedjat bħala Arċisqof fit-12 ta' Diċembru 1976. Għaliex dakinhar? Jidher li l-ħsieb ta' Santa Sede kien li jsir qabel Arċisqof ta' Malta minn dik id-data. Però fatt magħruf il-ħatra tiegħu bħala Arċisqof ta' Malta kellha reżistenza kbira mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, il-Perit Domintov, u s-Santa Sede għażlet illi tistenna l-elezzjonijiet ta' Settembru 1976 isiru mbagħad tiddeċiedi x'tagħmel wara. Ma kienx għadda ħafna żmien infatti sa 12 ta' Diċembru kien sar Arċisqof ta' Malta. U waħda mill-affarijiet li xaq jagħmel malli sar Arċisqof kien li jżur il-ħabs u jqaddes għall-ħabsin. Fil-fatt kien tkellem mad-direttur tal-ħabs fuq din il-possibilità u wara ġimma biss bħala Arċisqof ta' Malta irċieva messaġġ mingħand is-Segretarju tal-Prim Ministru qallu l-Prim Ministru jrid jkellmu. U mar ikellmu fil-11 ta' 11 il-jum wara li kien sar isqof. Id-diskors ma kienx biss dwar il-ħabs. Fid-diskors il-Prim Ministru daħħal ukoll il-festi, suġġetti bħal festi, il-murtali, il-kurja, il-ħajja li jien kont l-editur tagħha. Minn dik il-laqa Monsinjur Merċija ħareġ inkwitat. Kien ċar illi fir-relazzjonijiet bejn il-Knisja u l-Istat kienu se jgħaddu minn żmien diffiċli. L-ikbar qabel ma feġġet il-kwistjoni tal-iskejjel tal-Knisja li se naqleb fuqha kien hemm diversi problemi li fihom l-Arċisqof Merċija mexa bi stil ta' kalma u prudenza kbira u l-akbar fosthom sa qabel tal-iskejjel kienet tal-isptarijiet kienu ngħidulhom tal-Knisja li kienu tal-Blue Sisters ta' Santa Katarina li spiċċaw magħluqin. Però il-Papa minkejja dak l-inkwiet li kollu li kien għaddej minnu kien qed jikber kien juri ħafna fiduċja fih. Żgur li l-inkwiet tal-iskejjel tal-Knisja kien l-ikbar inkwiet li kellu jiffaċċja f'dawk iż-żminijiet. Musa noqgħod nidħol fil-kwistjoni bħala tali u niġi għas-sustanza. F'Settembru 1984 fil-pajjiż seħħew ġrajiet ferm gravi u koroħ li minħabba fihom l-Arċisqof Merċija għażam l-iskejjel kollha tal-Knisja magħluqin sakemm ikunu jistgħu jiftħu bla riskju għal ħadd. Waħda mill-okkażjonijiet semmija Monsinjur Arċisqof dalgħodu fl-omelija tiegħu meta ġara dak li ġara hawnhekk. Fl-Arċisqof Merċija kien hemm rieda qawwija li ma jitlef ebda skola tal-Knisja. Ħares fil-bogħod. Ippjana li jsalva l-iskejjel kollha tal-Knisja ikun xi jkun is-salib personali li jkollu jerfa'. Biex jiddefendi l-awtonomija tal-iskejjel kien lest ukoll jissagrifika kull proprjetà tal-Knisja. Ma ddikjarajiex din imma kienet qiegħda fih. Kien essenzjalment bis-saħħa tal-kalma l-għaqal, is-sabar, is-sens ta' sagrifiċċju u l-kuraġġ tiegħu li l-iskejjel tal-Knisja ġew salvati kollha bl-awtonomija, l-identità u l-karattru tagħhom bla mittiesfa. Salva wkoll l-Art Welidna minn riskju kbir ta' vjolenza mdemmija bejn l-aħwa Maltin. Ried ftehim li ħares fil-bogħod u li jservi. Ftehim li bih l-iskejjel tal-Knisja jibqgħu mexjin bis-sod. Il-ftehim kien mibni fuq tliet stadji. L-ewwel stadju kien il-11 ta' Novembru meta kulħadd kien qed jara dlam f'din l-istorja, ħadd ma kien qed jara naqra dawl ftar fil-mina, u fil-11 ta' Novembru fil-Usninu ħareġ bi proposta, tkellem magħha mal-Isqof ta' Għawdex, Monsinjur Kawki dak iż-żmien u mal-provinċjali, u pproponija lill-Prim Ministru mingħajr qabel ma kien urija lis-Santa Sede. Infatti s-Santa Sede meta saru jafu bihom kellhom naqra riservi għall-ewwel ma mbagħad fehmu. U
bija fetaħ il-bib biex jibdew in-negozjati li kienu ġġamjati għal kollox u jinfetħu l-bibien ukoll tal-iskejjel kollha tal-Knisja. It-tieni stadju kien fis-27 ta' April 1985 meta seħħ ftehim bażiku li ġie ffirmat f'Ruma. Imbagħad fit-28 ta' Novembru 1991 naraw kemm damu n-negozjati. Wasal il-ftehim definittiv. Hija opinjoni tiegħi li t-test ta' żmien wera li s-sissien li qiegħed il-ftehim definittiv tal-1991 dwar l-iskejjel u l-proprjetà tal-Knisja kienu tassew sissien sodi. Il-kwistjoni tal-iskejjel tal-Knisja kienet għaddiet. Biss l-istorja sħiħa ta' minn xiex kien għadda verament l-Arċisqof Merċieqa matul dik il-kriżi qalila kien għadu jafa biss Monsinjur Merċieqa. Meta temm il-missjoni tiegħu bħala Arċisqof, Monsinjur Merċieqa irrifletta fit-tul fuq il-possibilità li jħares ftit lura lejn l-esperjenza tiegħu, speċjalment dwar il-ġrajiet ta' taqlib fir-relazzjonijiet bejn il-Knisja u l-Istat. Kien hawnhekk u bis-saħħa ta' notamenti personali li kellu merfuwejn għandu Monsinjur Merċieqa li twielet il-ktieb tal-memorji tiegħu li ġie ppubblikat f'Settembru 2014 fl-okkażjoni tal-40 anniversarju tal-ordinazzjoni episkopali ta' Monsinjur Merċieqa. X'qalu stess dwar għaliex kiteb il-memorji. Se nikkwota biċċa minn dak li qal fl-istess memorji. L-iskop tal-memorji dwar dawk il-ġrajiet mhux biex nerġa' nqalqal il-mijiet li ilhom żmien li jikkalmaw jew li nqassam xi tortijiet. L-iskopu biss biex mal-kitbiet l-oħrajn dwar dawk il-ġrajiet ikun hemm ukoll ir-rakkont tal-ġrajiet mill-lenti ta' kif rajthom u għexthom jien. Bit-tama li l-kwadru jkun iżjed komplet u għalhekk ikun aktar ta' għajnuna biex nitalmu mill-istorja. It-tagħlima l-kbira tal-istorja hija l-valur li ma jista' jinbidel ma' xejn ta' dak kollu li jixed għall modi u għal dak li minkejja l-loqgħod tad-differenzi umani fil-maturazzjoni ta' żmien ikun hemm u wassal biex il-bnedmin jiltaqgħu fuq il-pont tar-rikonċiljazzjoni imħeġġa minn sens ġenwin ta' mħabba, ġustizzja, fraternità u sliem. Nassigura lil kulħadd, speċjalment lil dawk li s-sens ta' direzzjoni li konna nemmnu u naħdmu fih ġabuna f'inkwiet temporanju ma' xulxin fix-xena pubblika, li x'ġara fl-modi f'qalbi jien għandi biss imħabba għal kulħadd. U l-ktieb barra li wera ħafna għall-ewwel darba ħafna affarijiet li ħadd ma kien jaf bihom, wera wkoll illi relazzjonijiet bejn l-Arċisqof Merċieqa u l-Perit Mintov li tant kienu ibsin fil-bidu kienu nbidlu totalment u żviluppaw f'ħbiberija. U l-Arċisqof Merċieqa kellu drawa li kull sena kien jibgħat l-awguri lill-Perit Mintov f'okkażjoni ta' eluq sninu u bosta drabi l-Perit Mintov jew kien iċempillu jew inkella kien jiġbu. Waħda mill-ittri li jibgħatlu bħala tweġiba biex jirringrazzjah kienet dik tad-9 ta' Awwissu 1989. Naqra silta minna għax ma naħsibx li tistgħu taqraw minn hemm. It was very kind of you to send greetings on my birthday, a gesture of friendship for which I feel I have a very little claim. Hawnhekk qed naraw l-Arċisqof Merċieqa jiffirma xi kotba dakinhar li ġew imnedija l-memorji tiegħu u hawnhekk qed naraw jumejn wara ma' Monsinjur Cremona fil-qudiesa li l-Arċisqof Cremona ċċelebra fl-okkażjoni tal-40 anniversarju tal-ordinazzjoni episkopali ta' Monsinjur Merċieqa
li l-ktieb kien marbut ma' dik l-okkażjoni wkoll. U hawnhekk qed naraw Monsignor Merċija ma' l-isfijiet konċelebranti f'dik l-okkażjoni. Dan huwa ritratt tiegħi miegħu huwa l-aħħar ritratt ittieħed f'Ġunju 2015 u għażiż għalija mhux sempliċement għax qiegħed miegħu għaliex ir-ritratt ħadnieh ħaditu l-mara tiegħi kombinazzjoni madwar fl-istess post u madwar l-istess mejda li fejn ktibna il-memorji tiegħu. Ma kontniex inkunu hekk, konna nkunu ħdej xulxin dak ikun irid joqgħdu, jien nittajpja fuq il-kompjuter, fuq il-laptop u bin-noti ħdejh u nitkellmu u mmexxu. Hawnhekk dan huwa wkoll ritratt f'dik l-okkażjoni. Sa dakinhar jien ma kellix moħħi illi nerġa' nikteb dwar Monsignor Merċija. Il-ħsieb beda dieħel ftit wara. Qabel, meta bdiet il-xitwa tal-2015, kont bdejt niġbor xi affarijiet għall-eventwalità illi forsi nerġa' nikteb. Mbagħad ġrat ħaġa illi waslitni għal deċiżjoni li nikteb. Fl-24 ta' Novembru ta' dik is-sena 2015 jiena kelli diskussjoni fuq affarijiet oħrajn ma' Monsignor Arċisqof Charles Scicluna u mal-Monsignor Vigarju. U waqt li għanna għadin nitkellmu niftet din il-possibilità li jien forsi nerġa' nikteb. U Monsignor Scicluna inkoraġġieni u nistqarlem minn għandu ħriġt kważi b'deċiżjoni li se nikteb ktib ġdid. Però qabel ridt illi u bdejt naħdem mill-ewwel. Qabel ridt tfejtulek? Okay. Qabel ridt li nara xejt Monsignor Merċija. U sibt żewġ okkażjonijiet f'Diċembru 2015 u f'Jannar 2016 fejn semmejt lil Monsignor Merċija l-idea li nerġa' nikteb dwaru l-iżjed mill-pont tal-esperjenza tiegħi miegħu. Ġifieri kif niftakru jien, kif osservajt u evalwajt l-affarijiet jien u dan. Spjegajtlu li f'moħħi kelli li nikteb b'mod komplementari għall-memorji tiegħu u li nidħol ukoll f'ċerti joqsma addizzjonali ma' dawk li hemm fil-memorji tiegħu jew oqsma li hemm iżjed wieħed jgħid dwarhom. Monsignor Merċija qatt jismani kien diġà fi stadju li diffiċli jikkomunika. Ġifieri toqgħod attent biex tifhem x'irid jgħidlek. Bil-ġesti tiegħu urieni li approva, però qalli wkoll fiż-żewġ okkażjonijiet żewġ kelmiet li magħhom iġorru responsabbiltà kbira. Inħalli fidejk. L-impenn tiegħi fil-proġett isib l-ispirazzjoni tiegħi fil-konvinzjoni sħiħa tiegħi li fil-ġrajja tal-Arċisqof Merċija hemm il-qalba tal-ġrajja tal-Knisja f'Malta fit-30 sena li l-Arċidjoċesi kienet immexxija minnu. U li l-operat tiegħu għandu importanza enormi mhux biss għall-istorja tal-Knisja f'Malta iżda wkoll f'ċertu kuntest għall-istorja ta' artna fil-perjodu konċernat. Dan il-ktieb ġdid fassaltu u bnejtu wkoll fit-tama li meħudu moqri mal-memorji tal-Arċisqof Merċija jgħin biex ikunu magħrufin dejjem aktar u aħjar iċ-ċirkustanzi u r-raġunijiet wara l-għażliet li Monsignor Merċija għamel u t-triq li segwa tul l-Arċivescovat tiegħu. Il-ktieb fih 5 taqsimiet, għall-ewwel kien se jkun fih 3. Imma mbagħad ġara li ġara sena ilu u allura żidt 2 taqsimiet oħra biex ninkopri wkoll sa mewtu. L-ewwel taqsima hija saċerdot skont il-qalb ta' Ġesu, jisimha hekk. It-tieni rikonċiljatur għani fis-sabar. It-tielet xandar ħabriki tal-Evanġelu, ir-raba missjonarju tal-ħniena u l-ħames mudell ta' dinjità u mħabba. L-ewwel taqsima tibda b'kapitlu jinsmu Giuseppe ta' Triq il-Providenza li huwa għalija huwa qalbi ħafna li jittratta t-tfulija, ż-żożija u lill-Arċisqof Merċija sakemm sar saċerdot
u beda il-missjoni tiegħu bħala saċerdot mbagħad isqof. U l-kapitlu jibqa' miexi miegħu kull titlu jiġbor fih affarijiet illi ifissru dak li jgħid it-titlu, juru li dak li hemm it-titlu. Isqof li jgħin inkwiet mill-bidunet, is-sissien pastorali u l-binja pastorali, kif beda, x'kien il-pjan tiegħu u kif kompla jibni. Il-Tribunal tal-Knisja meta ġi bħala Arċisqof ta' Malta, Tribunal tal-Knisja kien jeżisti ma prattikament fil-kelma, fil-ktieb hemm spjegat. L-imħabba tiegħu għas-saċerdozju, l-imħabba kbira tiegħu għas-saċerdozju, kemm kien qrib l-imġarrab, li baqa l-bniedem li kien, u mbagħad nagħlaq kapitlu dwar it-tliet vigarji ġenerali li kellu. It-tieni taqsima titratta pjuttost il-qasam il-barra mill-Knisja b'mod ġenerali. Il-fuq mill-politika partiġjana, din għalih kienet importanza kbira, irridu nifmu iċ-ċirkustanzi u l-mentalità ta' dak iż-żmien. Kollox irid jinqara fid-dawl ta' ċirkustanzi u l-mentalità ta' dak iż-żmien u x'konna għaddejjem minnu. Snin ta' tqanqil, sensiela ta' skossi, wieħed jista' jieħu l-impressjoni li meta qed naqbad daw it-temi qed nirrepeti li hemm fil-memorji mhux il-każ. Imissu mal-istess forsi suġġetti, però jiżviluppaw fuqhom. L-isfond tal-kriżi dwar l-iskejjel, is-sagrifiċċji sar rikonċiljazzjoni. Hemm fil-ktieb il-ġdid hemm ferm iktar dwar sagrifiċċji għamelu biex wasal sar rikonċiljazzjoni u li baqa' jħobbu jaħfer. Hemm affarijiet illi ma qalhomx hu imma jien kont nafhom u qed ngħidhom jien. Il-miġja tal-Papa l-istess, fil-miġja tal-Papa trattata fil-memorji tiegħu imma hemm affarijiet ġodda. Difensur tal-ambjent da suġġett ġdid u il-proposta tal-Kunsilli Lokali, di kienet proposta li kienet għanqlet kontroversja, jien qed ngħid l-isfond tagħha, issa nispjega l-isfond tagħha minn fejn ġiet u għaliex l-isfijiet dakinhar ħadu dik il-pożizzjoni li ħadu. It-tielet taqsima hawnhekk naqleb, ma għadniex nikteb direttament jien biex ngħidlek. L-ewwel tliet kapitli iva li trattaw l-għodda tal-komunikazzjoni, il-Media Center u l-RTK u l-pont mal-pubbliku. Provajt nagħti kwadru sħiħ ta' dak il-qasam fil-Ministeru tal-Monsignor Merċieqa. Mbagħad nagħmel hemm kapitlu għajn ta' tagħlim li nispjegaw x'indirizz kien jagħti t-tagħlim tiegħu. Ibqa' baqa' jħares fil-bod dik, u mbagħad għajn ta' tagħlim huwa sensiela ta' 30 kwotazzjoni tal-Arċisqof Merċieqa waħda għal kull sena tal-episkopat tiegħu. Ġifieri meħudin waħda minn kull sena u nipprovajt inkopri medda wiesa. Mbagħad ħames kitbiet ta' l-Arċisqof Merċieqa li kiteb wara l-ispiċċa minn Arċisqof u allura jgħidulek fuq kien għadu kif baqa' jaħseb u fuq baqa' jirriċerka. Li kienu il-teknika u l-leċitu, il-kuxjenza morali, il-fekondazzjoni artifiċjali, il-proposta tad divorzju u imbit ġdid fi żwieġ. Meta spiċċa minn Arċisqof f'kull omelija li kien jagħmel bil-fors kien idaħħal il-familja u żwieġ. Qatt ma kien jinsihom. Ir-raba' taqsima hemm l-ewwel kapitlu tibtu jien l-aħħar snin tal-Arċisqof Merċieqa u l-vjaġġ tiegħu lejn id-dar tal-missier. Mbagħad hemm 14 il-kapitlu minn saċerdoti li kienu jafu il-Monsignor Merċieqa li ħadmu miegħu li għandhom xi karigi llum, uħud minnhom huma riproduzzjoni ta' omelija pereżempju. L-ewwel wieħed jibda bl-omelija li għamel Monsignor Arċisqof Xikluna fil-funeral tal-Arċisqof Merċieqa u xi biċċiet oħra li kien għal dak esprima ruħu mal-medja eċetera f'dak iż-żmien. Mbagħad it-tieni hemm ta' Monsignor Mario Grek, il-Sqof Tawdex, Monsignor Cremona, u nibqgħu neżlin bismijiet. Ma saqgħod naqra il-testi imma hemm tal-Arċisqof Frendo, tal-Isqof Zammit, Monsignor Gallia Kurmi li kiteb apposta, għalħod minnhom miktubin apposta ktieb. Kiteb apposta ktieb Monsignor Lorenz Gatt, Monsignor Charles Cordina, Duni René Camilleri, Monsignor Filip Kalleja, Monsignor Giuseppe
Mifsud Bonnici, u Dun Hector Sherry u Monsignor Valentino Borch li kien segwa lill-Arċisqof bħala saċerdot sal-mewt tiegħu. Il-ħames taqsima, l-aħħar waħda, mudell ta' dinjità ta' mħabba, hemm kapitlu fuq kif Monsignor Merċija kien jara lilu nnifsu, mhux biss bħala persuna ma speċjalment bħala arċisqof, li se jkollna l-okkażjoni f'din dalodu naqra jaqranna biċċa minna, żewġ sittiet minna Tonio Bonello, x'qalu dwaru f'ħajtu hija silta ta' kwotazzjonijiet dwar l-Arċisqof Merċija li jinġbart minn gazzetti u mill-mezzi ta' xandir, u mbagħad kapitlu dwar x'qalu f'mewtu. L-istess, ħadthom mill-gazzetti u minn dak li kont nisma' insegwi mill-xandir. Fil-bidu tal-Episkopat ta' Monsignor Merċija rajna isqof ġdid iħares fil-qalba tas-sinjali ta' żminijiet u fid-dawl tagħhom jipproponi lill-Knisja f'data fidejh mixja pastorali ġdida imnebħa mill-motto il-kol aħwa fi Kristu. Tul dik il-mixja li kienet twila sew fis-snin, rajna isqof bqal kbira għal kulħadd li kienu x'kienu t-telat, in-niżliet, il-widien u l-witat baqa' miexi u jmexxi b'imħabba evanġelika awtentika u bħerqa pastorali profonda li saru xhieda dejjiema ta' kemm kien tassew raj għal kull staġun. Grazzi. Imississa filmat qasir dwar attivitajiet diversi tal-Arċisqof Merċija waqt li l-kor ikanta l-innu Iddeċidejt ta' Tiziana Grek.
Smajna u qrajna ħafna dwar Monsignor Arċisqof Giuseppe Merċiqa, speċjalment fil-jiem ta' wara mewtu bħallum sena, biss rari nstema dwar kif l-Arċisqof Merċiqa kien ħares lejh innifsu u anke lejn is-servizzi li ntalabjati bħala Arċisqof. Kien hemm okkażjoni partikolari f'ħajtu li fiha kien huwa stess li tkellem fuq hekk u minn dan id-diskors riprodott sħiħ fil-ktieb il-ġdid dwaru kif għadu kif qalilna tajjeb is-Sur Buttigieg, se nwaslulkom żewġ siltiet li se nqraw għalina llum minn Tonio Bonello. Nall-ewwel ta' Marzu 1996, 9 xhur qabel ma laq l-20 sena bħala Arċisqof ta' Malta, Monsignor Giuseppe Merċiqa kien mistieden jindirizza seminar li kien isir kull sena f'lukanda fl-Imġar Għawdex dwar personalitajiet distinti Għawċin u l-kontribut tagħhom lis-soċjetà Maltija. Kienet okkażjoni li fija Monsignor Merċiqa iffoka ħafna fuqu personalment u fuq kif kien jaħsibha dwaru stess. Fil-fatt dawn li ġejjin huma siltiet minn dak li Monsignor Merċiqa qal f'dik l-okkażjoni. L-influenza ta' ċirkostanzi. Spiss jiġri għall-inqas nitħaddet minn innifsi bħala persuna li saret Arċisqof mill-oħrajn ma nafx, li huma wkoll iċ-ċirkostanzi li int kultant ma ġibhomx bidejk illi jpoġġuk f'ċerta sitwazzjoni u int ma jkollokx kontroll fuqhom. Dan qed ngħidu biex il-bniedem meta ngħidu kemm spikka ma nifhmux illi jkun għamel xi ħaġa speċjali biex irnexxielu jikseb dik il-ħaġa, għax hawnhekk inkunu qed nagħtu ton negattiv lill-ħidma tal-persuna. Imma għandna nifhmu hekk għandu jkun u jekk mhux hekk nikkorreġu ruħna, illi għandna napprezzaw il-ħidma tiegħu bħala servizz lill-komunità. Kultant ir-raġuni għax min jien jew għax jien u mhux ħadd ieħor tiddependi minn ħafna ċirkustanzi li kultant huma l-bnedmin u kultant huma żminijiet u Alla dejjem iħares u jmexxiju minkejja l-bitzilla tagħna. Dan qed ngħidu biex aħna lkoll, kull min il-mulej se jaħlu għal xi ħaġa ma jħossux superjuri għal ħaddieħor għax aħna lkoll xorta waħda. Aħna lkoll għandna dinjità waħda, mhux għax jien Arċisqof, jien aħjar minn ieħor li hu pereżempju viċi kappellan. Ix-xogħol li nagħmlu għandna nagħmluh bi prospettiva ta' servizz faqda mal-oħrajn, bħala qadi u mhux bħala unur, għad li mbagħad il-pożizzjoni li jkollok titlob li tkun rispettat bħala tali. M'għandniex nillevellaw jien qed ngħid kif għandu jkun l-ispirtu interjuri tagħna. Ma jfissirx li meta nara l-President tar-Repubblika ta' Malta u oħrajn m'għandix nurihom anke esternament ir-rispett li huwa dovut lejhom għax altrimenti inkunu nkissru dak li hu tajjeb. Ir-rwol ta' Arċisqof. Meta nitkellmu dwar bnedmin li jispikkaw, dan ma jfissirx li wieħed jaħdem biex isir xi ħaġa. Meta wieħed jaħdem biex isir xi ħaġa, aktar għax li mhux biss jirfes fuq saqajn ħaddieħor imma wkoll kultant jagħmel inġustizzja lil ħaddieħor. Li wieħed jispikka jfisser li wieħed jagħmel il-ħila tiegħu kollha b'ġenerożità. Bħala Arċisqof, għax Arċisqof huwa titolu, nixtieq nagħmel riflessjoni ċkejkna. Inħoss li l-kelma isqof bħal kelma saċerdot hija interessanti għaliex lilna tajna nifmu il-preżenza ta' Alla fostna. Dwar Alla jien ngħid, mulej, kemm inti kbir. Dwar innifsi ngħid, kemm jien xkejken, però fl-istess ħin kemm jiena kbir, f'liema sensu dan. Aħna li nemnu li Alla l-Missier bat lill-ibnu fid-dinja għal ġid tagħna. Batu biex salvana, ċoe jagħtina s-sem mill-ħajja trinitarja tiegħu. Kultant dak li jkun ikollu tentazzjoni li jgħid li l-ħajja reliġjuża hija l-ħajja fil-Knisja. Saħansitra ssib kultant min jgħid li din hija ħaġa antikwata. Madankollu il-bniedem iridu ma jridx lil Alla jħossu għaliex Alla għandu interess fil-bniedem.
Jiena nħobb nuża espressjoni li forsi xi ftit goffa, iżda li min-naħa l-oħra biha ma nkunx nesprimi kollox għax aħna nitħattu bħala analoġija. Din l-espressjoni hija xebħ ma' meta persuna tkun infatwata, tkun miġnuna wara persuna oħra. Alla huwa infatwat, miġnun wara kull wieħed u waħda minna. Infatwat ifisser ma jorqodx ukoll jekk jien inkun rieqed, illum jew għada Alla jsib it-tieqa minn fejn jgħaddi u jqajjibni. Alla bil-mod tiegħu jagħmlilna bħal m'għamel lil San Pawl. Jiena nistaqsi, Alla li bat lill-ibnu għal biċċa xogħol bħal din, kif ħalla din missjoni tiegħu għax hija l-istess missjoni f'idejn bnedmin. L-isfijiet huma bnedmin bħal ħaddieħor. Jiena isqof, madankollu ma jfissirx li jien l-aħjar persuna li stajt inkun biex insir isqof. Mhux xejn minn dan, nieħdu l-eżempju ta' bniedem li jingħażel biex ikun professur tal-bioloġija jew tal-matematika. Jiena nifhem li l-bord li jażlu bħala professur jażel l-aħjar mhux biss f'sens ta' karattru imma bl-aħjar kompetenza fil-kamp tiegħu. Fil-każ ta' isqof però, kemm hawn saċerdoti li jkunu bravi iktar, iżjed twajbin u b'mod aħjar biex imexxu. Madankollu l-mulej iħalli wkoll f'idejn il-bnedmin u ċ-ċirkostanzi. Forsi wieħed jistaqsi, mulej, x'inti tagħmel? U l-mulej wieġbu, inti x'inti taħseb? Qed taħseb li int qed tagħmel xi ħaġa bil-ħila u l-erf tiegħek? Il-mulej jgħidlu, ftakar, il-qawwa tiegħi jinnurija fl-aktar nies dajfin, kif jgħid San Pawl. Dan ifisser li l-mulej jgħidilna emnu li jien magħkom. Għalhekk l-isqof irid ikun bniedem realistiku, irid ikun bniedem umli, mhux fis-sens li jbaxxi rasu u jħalli kollox għaddej, iżda li jara fir-realtà tiegħu x'inhi u li qiegħed hemm għas-servizz ta' ħaddieħor. Grazzi. Kulħadd jaf kemm iż-żwieġ u l-familja kienu fil-qalba tal-missjoni pastorali tal-Arċisqof Merċieqa u waqt li qed noqorbu lejn tmiem din il-kommemorazzjoni nixtiequ naqsmu magħkom filmat dwar dak li Monsinjur Merċieqa kellu xi jgħid dwar il-familja fil-quddiesa ta' ringrazzjament li ċċelebra fil-Konkatedral ta' San Ġwan fit-18 ta' Jannar tal-2007 feluq l-Arċiveskovat tiegħu. Fuq il-ġrajiet ta' dawn l-aħħar 30 sena. Li mar. Min ħares għal wara jitlef dak li ġej. Biss inħoss li ma nistax ma nifokax ftit fuq il-valuri kbar taż-żwieġ u tal-familja. Iktar ma beda jgħaddi żmien fis-servizz tiegħi bħala arċisqof, iktar bdejt ninduna li għal-familja f'pajjiżna kienu qed joqorbu żminijiet ta' provi akbar għal bosta raġunijiet. Dan ħeġġiġni u għenni nagħti importanza sħiħa lill-familja. Xtaqt nara lill-miżżewġin, lill-familja u lil kulħadd jifhem u jaraf il-ġid kbir li l-familji jiksbu għalihom infushom u għas-soċjetà kollha meta jkunu tassew esperjenzi ta' da u imħabba. Jiena mbagħti ħafna ma' kull persuna li jissofri xi forma ta' violenza fi żwieġ. Imbagħti ma' kull persuna li tiġi abbandonata jew tispiċċa f'separazzjoni. Imbagħti ma' kull hom jew missier li jridu jirabbu lill-uliedu weħidhom u minkejja kollox ma jgħajjewx iħabilku biex jagħtu lill-uliedhom formazzjoni soda. Imbagħad mal-koppji li biex ikunu jistgħu jgħixu lill-familja ikollhom bil-fors joħorġu jaħdmu it-tnejn. Imbagħad ħafna wkoll ma' dawk it-tfal kollha li minkejja id-dritt tagħhom
għal trobbija minn missierhom u ommhom flimkien jinsabu mċaħdin minn dan. Meta forsi jistgħu ma jkunux. Imbagħad ħafna nara tfal żgħar imweġġejn u mifxulin. Ma jistgħux jifhmu għaliex il-pa tagħhom u l-om tagħhom ma baqgħux flimkien. L-eruq ta' dan kollu li jinsħaqt fuqu, kull ma ta' tkellimt fuq il-familja kien propju għaliex inħoss li mhux biss se nagħmlu minn kollox, stat, knisja u kulħadd, biex inħarsu lill-familji tagħna minn dak kollu li wassalhom għat-tifrik u jikkaġuna tant batija mhux biss fil-ġenituri imma wkoll fl-ulied. Il-gwaj li hemm jistenna lill-familja Maltija u lis-soċjetà tagħna nibża ħafna li jista' jkun kbir. Jekk ma naħsbux f'dawn il-provi li għad jiġu fuqna. Eżis ġenituri, nitlobkom, nappellalkom, inħeġġiġkom, kunu lesti li tagħmlu kull sakrifiċċju biex l-imħabba tagħkom lejn xulxin, maġuna ma' trobbija fl-imkien ta' wliedkom, tkun imħabba dejjima. Edu lill-uliedkom fl-ola post f'ħajjitkom. Uliedkom huma aqwa minn kull ġid materjali, aqwa minn kull suċċess professjonali jew ta' karriera li jista' jkollhom. Aqwa. M'hemm ħadd u xejn aqwa minn uliedkom. Inħeġġeġ ukoll il-politiċi kollha tagħna biex ma jedewqat jistinkaw ħalli l-istat jgħin b'kull mezz possibbli lill-familja. Ukoll sa fejn jista' finanzjarjament biex il-familja tkun dak li hi. Biex l-om u l-missier ikun jistgħu tassew jagħtu lill-uliedhom, speċjalment meta jkunu għadhom żgħar, it-trobbija meħtieġa skont is-sejħa naturali tagħhom ta' om u missier. Din il-kommemorazzjoni tal-Arċisqof Giuseppe Mercia qed issir skont ix-xewqa u d-direzzjoni ta' Monsignor Arċisqof Charles Jude Scicluna. Huwa ħafna xieraq u f'waqtu għalhekk li nitolbuh jaqsam magħna anke l-ħsibijiet tiegħu f'din l-okkażjoni u għalhekk nistieden lil Monsignor Arċisqof Charles J. Scicluna biex jagħmel l-intervent tiegħu. L-ewenet nixtieq insellem mod speċjali l-Monsinjur Mario Grek l-Isqof Tawdex, l-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Paolo Cremona, l-Arċisqof Emeritu, u nirringrazzjakom ilkoll anke tal-preżenza tagħkom hawnhekk. Gratitudni speċjali lilek, Charles Buttigieg, mhux biss tal-ktieb enormi li produċejt, ma ngħidlekx li jekk tgaraħ ikollok tagħmel spejjeż kbar, imma nirringrazzjak ukoll talli provdejtilna kumpann għal memorji ta' Monsignor Mercia li inti entu ħafna biex ikun jista' jippubblikhom. U tal-lealtà tiegħek li hija ta' eżempju. Tipika tiegħu laqtitni ħafna aħna nisemgħuh 10 snin ilu fl-2007. Jgħid li għadda, imma nixtieq nikkwalifika l-espressjoni tal-maħbub Monsignor Mercia għaliex aħna għandna dover inżommu ħajja il-memorja tiegħu, nożu il-patrimonju tiegħu, Father Joe Gallia Kurmi
Monsiu Vigarju, spiegalna li għanna patrimonju ħajtiju fl-esperjenza tas-sinodu u fid-dokumenti tas-sinodu, li hija esperjenza wkoll li tiġġedded mhux biss fil-kontenut imma anke bħala esperjenza ta' Knisja. Inti fakkartna li s-sinodu ta' qabel kien sar 300 sena qabel, imma x'għalfejn nistennew 300 sena oħra, anke fi żmienna nistgħu naħsbu wkoll biex inkunu nistgħu naraw fiex wasalna. Il-kliem profetiku ta' Monsinjur Merċieqa 10 snin ilu huwa attwali u urġenti. Minn dak iż-żmien dak li hu kienet jibża li se jiġri ġara u għandna wkoll liġijiet oħrajn li jagħtu dimensjoni ġdida lil ħajja interpersonali li għandhom il-valur tal-inklusività imma li jagħtu wkoll sfida kbira lill-Knisja biex tkompli tirrifletti fuq ir-rieda ta' Ġesu li tkun fidila il-Vanġelu ta' żwieġ mingħajr ma toħloq ħitan li iġalu lil xi ħadd iħossu esklus. Din hija sfida li aħna l-isfijiet illum għandna, imma għandna wkoll il-grazzja tal-Papa li mhux biss jixbaħ il-Monsiur Merċieqa fiżikament għax fil-bidu milli laħaq Papa Franġisku, allura kemm jixbaħ il-Monsiur Merċieqa u laħaq ukoll għallu xi ħadd ukoll Monsiur Merċieqa kemm jixbħek il-Papa, imma kif għattinna inti Father Joe, hemm l-ispirtu li aħna nsibu f'Evangelii Gaudium, fil-Laudato Si, dawn huma dokumenti ippubblikati mill-Papa Franġisku, u anke f'Amoris Laetitia li ifakruna ħafna fil-kliem, fil-ġesti, fl-istil ta' Monsinjur Merċieqa. Jiena nixtieq infakru dan il-moment, fakkartu f'diversi aspetti l-bieraħ fil-għaxija dal-għodu waqt l-omelija, ma hawnhekk illum nixtieq infakru bħala l-isqof li dejjem xtaq u kien ħafna qrib il-poplu tagħna. Ma kienx ikun hemm inċident serju, pereżempju xi kamra tan-nar li ma taraħx isejjaħ id-driver biex imur ikun minn tal-ewwel li jkun qrib min huwa mġarrab. Il-visti tiegħu regolari fl-isptarijiet, ix-xewqa tiegħu li jżur il-ħabs u ambjenti oħra fejn kien hemm it-tbatija. Nixtieq insellimlu għal dak li jagħmel biex aħna ikonna skejjel tal-Knisja li huma mwettqin fl-awtonomija, fl-identità u l-karattru tagħhom. L-iskola Kattolika trid tkun bieb miftuħ għall-umanità. Hija espressjoni tad-dritt tal-libertà reliġjuża u fih dana trid ukoll tirrispetta l-libertà reliġjuża. Aħna ma nibżgħux minn din il-vokazzjoni inklużiva għax nemmnu li għajn mhux biss ta' faraġġ imma anke ta' arricchiment kbir. Monsinjur Merċieqa ħadem biex aħna nkunu nistgħu aħna l-Maltin u l-Alċin nħarsu lejn xulxin. L ħaġa li niftakru hija li aħna aħwa. Li aħna bnedmin imsejħin biex ngħixu flimkien, fil-paċi u fis-sliem. Dan huwa messaġġ urġenti llum, attwali u importanti. Aħna l-Maltin qed inħossuna ċittadini mhux biss tal-Ewropa ma tad-dinja. U allura għandna l-vokazzjoni ġdida
li meta nħarsu lejn il-bnedmin ħutna, mhux biss lejn nfusna u lejn xulxin, imma li l-bnedmin ħutna anke jekk ikunu ta' razza u reġjon differenti, fihom l-ewwel nett niltaqgħu ma' xbija ta' Alla, mal-bnedmin, sħabna u ħutna. Dan huwa challenge din hija sfida kbira. Aħna nitolbu l-interċessjoni ta' Monsiur Giuseppe Merċieqa li aħna maqudin miegħu fix-xirka tal-qaddisin, nirringrazzjaw il-mulej tad-don li tagħna fih u permezz tiegħu u nweddiħ ukoll li l-patrimonju x-xhieda li ħallinna mhux biss ma ninsewwiex, imma nibnu fuqha. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħ fis-sliem. Grazzi ħafna Eċċellenza u sarna l-qudin il-kommemorazzjoni billi l-kori kanta l-innu Mulej int trott id-dawl ta' Oliver Frigieri u Gustav Holst. Iżda qabel rridu nirringrazzjaw l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Charles J. Xikluna, l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Isqof Mario Grech, Isqof ta' Għawdex, l-Arċisqof Emeritu Monsignor Paolo Cremona, Monsignor Joseph Gallia Kurm, il-Vigarju Ġenerali, il-kor tal-Iskola St. Francis li direttriċi tagħhom is-Sinjura Doris Saliba kif ukoll il-kap tal-iskola Sister Claudia Zamit illi naħseb illi ħaqhom applaws. Il-Public Broadcasting Service għal-filmati, l-Uffiċċju Komunikazzjoni tal-Kurja, l-Media Center u l-persuni li għanna wara l-kwinti f'din l-okkażjoni insemmu lil Silvia Riolo, lil Liam Farrugia, James Camilleri, Simon Kallus u Marija Fenek u lilkom il-koll joġobkom tkunu magħna għal din il-kommemorazzjoni. Ninfurmaw li l-Klab Kodba Maltin għandu desk qrib id-daħla ta' din is-sala biex għal minu interessat fil-ktieb il-ġdid jinsab propju hemmhekk. Ninfurmaw ukoll li fit-tmiem din il-kommemorazzjoni intom mistednin għal bibita. Nitlob lil kor jaqsam magħna l-aħħar innu.